Il-Partit Laburista organizza forum internazzjonali bit-tema Malta fid-dinja li matulu ġew diskussi l-aħħar żviluppi li qed iseħħu fix-xena internazzjonali u l-effetti tagħhom fuq pajjiżna. Fuq inizjattiva tas-Segretarju Internazzjonali Laburista John Grech, il-forum ittratta dan is-suġġett bis-sem tad-Deputat Prim Ministru Ministru għall-Affarijiet Barranin Ian Borg, l-eks Ministru għall-Affarijiet Barranin u lettur Dr. Elix Xiberra Strigona u l-lettur Dr. Valentina Kassar. Il-koll iddibattew u analizzaw il-pożizzjoni lokali u r-rwol li jista' jkollha Malta fil-politika internazzjonali. Fost l-oħrajn, Dr. Xiberra Strigona enfasizza l-importanza tal-politika ta' neutralità ta' Malta u l-kontribut tagħha għal paċi internazzjonali, waqt li Dr. Valentina Kassar qalet li l-komunità internazzjonali qed tgħaddi minn bidliet sinifikanti. Is-Segretarju Internazzjonali tal-Partit Laburista qal li l-forum talok għal diskussjoni matura. Dan ġie konfermat mid-Deputat Prim Ministru Ian Borg li sostna li inizjattivi bħal dawn huma importanti biex jissaħħaħ id-dibattitu dwar ir-rwol ta' Malta fid-dinja. L-ispazju kien miftuħ għal kulħadd mhux għal biss għall attivisti jew membri tal-Partit Laburista. Xi ħaġa topika hija l-gwerra li għaddejja bħalissa fuq l-Iran u l-Iran fuq il-kumplament tal-madwar u għaldaqstant huwa importanti li xi ħadd bħali ngħid għalija jien speċjalment kemm bħala deputat mexxej imma wkoll bħala Ministru responsabbli mill-affarijiet tal-Partit nisma' x'inhuma l-ħsieb tan-nies.